Il-5 Maltin akkużati bl-allegat aggressjoni fuq żewġ pulizija fil-Ħamrun inżammu arrestati dan wara l-qorti mmexxija mill-Maġistrat Monika Vella ma laqgħetx it-talba għal ħelsi mill-arrest. L-allegat aggressjoni seħħet fil-21 ta' Settembru li għadda fit-triq il-kbira San Giuseppe fil-Ħamrun għal ħabta 8:30 ta' filgħaxija. Fl-ewwel żewġ seduti tal-kumpilazzjoni tal-evidenza, l-avukati difensuri argumentaw li l-argument beda tort tal-ksuħat tal-pulizija dan wara l-intwela il-filmat mill-bodycam ta' mill-kuntistabbli dan filwaqt li l-bodycam ta' kuntistabbli ieħor għadha ma nstabitx. Il-5 akkużati f'dan il-każ huma Erika Borġ ta' 42 sena, żewġa Elton Borġ ta' 46 sena, ħuħ Kert Borġ ta' 44 sena, Redimen Aquilina ta' 23 sena u Christian Mansueto ta' 33 sena huma il-koll wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom.